ħafna ta' Dak l-irqiq grasso. Sek, u l-lum ġab il-notes miegħu. Eħe. Importanti għax illum kontet naħseb naqra f'seba' rezoluzzjonijiet ġan illi n-nies realistikament jistgħu jżommu. All right? Allura ktibthom naqra biex ma ninsihomx. Illi jieħdu litru ilma kull-jum. Mhux ekstra ma dak li qed jixorbu. L-ewwel waħda li kibt fin-noti tiegħi hija illi tidra tbiddel il-breakfast. Mela, jiena u inti tkellimna ħafna drabi ġan illi essaċ biex tonqos mix-xaħam m'għandekx bżonn il-breakfast. Ok. Imma jekk inti tħossu iktar komdu meta tieħu breakfast, ħanitolbok taqbad drawwa ġdida. Li dak il-breakfast tibdlu. Tibdlu għal fejn qed ngħidlek. Inbiddillu l-ħin jew inbiddillu Inbiddillu x'qed nikol tajjeb għaliex qed ngħidlek għax ftit huma dawk illi jieħdu breakfast illi ħajjejn biex intilef ix-xaħam. Bħal xiex. Mela ħafna minna ġan eżempju nitlaq il-barra jiena u nara x'insib pereżempju man tal-kantuniera jew nieqaf għandak il-post tal-fast food. Il-floor manager tiegħi. U nġib xi ħaġa ta' malar dal-fom floor manager miskin. Il-floor manager tiegħek jagħmel. Mhux qiegħed hawn. Le hawnhekk qiegħed, hawnhekk Hawnhekk qiegħed. qiegħed? Ma rridx trixxikol. Mela, jiena ħanappella illi kemm jista' jkun Ija. fil-breakfast ninkludu ikel ta' proteini. Bħal pereżempju, il-famuż bajt. Mela sa ftit ta' snin ilu kienu jbeżżawna. U bla ebda tortax dak iż-żmien it-talim dak li kien. Illi jekk inti anka m'għandekx kolesterol, jekk ħad ikol il-bajt ħajaqbdek il-kolesterol. Però fil-verità llum qed isibu illi il-bajt jekk inti m'għandekx problema ta' kolesterol mhijiex se jkawżajlek. Mela l-kameraman tiegħi numru 3 moħħi mistrieħ minnu, Jorgen. Eħe, Għaliex għaliex. jiġġenna l-bajt. Jiġġenna. Jikol xi 4 bajdit kuljum. Qed tara bodybuilder mela ġej. Ara kemm huwa. U l-biċċa hija li kolesterol jew le, xorta tista' tikol il-bajt. Mela, dik ikolla, ġifieri ara, dejjem nieħdu parir ta' tabib, ta' dietitian ta' nutritionist, però normalment, tajjeb, diment li ma jkollokx kundizzjoni medika, m'għandekx għalfejn tinkwieta mill-famużi bajt. Għaliex anzi għandhom tant vitamini u minerali illi ħajjejnuk anke biex jagħtuk ħafna ġid filgħodu kmieni. Però x'inhu l-propja skop aħħari? L-iskop huwa ġan illi meta aħna niklu daw il-breakfast tradizzjonali, is-cereal, tajjeb daw il-ħafna li jgħidu l isma' anka l-isem tagħhom kważi tgħid ħanirqa jekk nieklu, dak li jkun forsi jaffej qed nasal. Fil-verità. Daw biex inkunu ċari għax ikun hemm min ma femikx. Dawn it-tipi ta' pakketti. ċereali. Li mhux dejjem ikunu ċereali, imma ejja ngħidu ejja ntuilhom ukoll di. Ngħidu jkun jisimhom. Jien daw vera kontrihom. Ħankun onest ġifieri qed impoġġi l-karti kollha tiegħi fuq il-mejl. Kieku nista' ġifieri għalija daw jagħmlu ħsara Kbira. mhux biss u ġiet provata wkoll li jagħmlu ħsara patoloġika għat-tfal. Jagħmlu ħsara kbira. U sfortunatament aħna mdorrijin. U minn għalina illi dawk kollha li għandhom xaqsmu mal-islimin u mal daw istrina daw tajbin. L-isem kollox, mela jekk xejn anka minn diħanità fil-vojt biss. illi flok ma naraw it-titlu tal-prodott xi jkun naraw minn wara. Għax minn wara meta ħandawru ħannaraw carbohydrates, numru għoli, sugars, numru għoli, forsi fats, numru għoli. Allora x'inhu l-appell tiegħi? Illi inti tmur għall-oġġett aktar naturali illi idealment fil-ħodu ġej mill-proteini. Ġifieri. Għalhekk semmejt il-bajt, ġan. Mela jekk insemmilek, jiena kif taf inti wikkil sew. Unħobb insajr ukoll u jiena invarjah, ħankun onest il-breakfast tiegħi varja. Ġifieri jiena nvarja. Issa jgħidlek mixi tajjeb. Ġieli nieħu jew muesli bil-yogurt Aris. Għax joġobni ħafna. Ġieli nżidlu xi ħaġa tal-frott miegħu, imma rari dik. U nieħu ftit pupu ejja ħammorru. Ikolli jumejn fil-ġimgħa salamun. Perfett, għandek bis-salamun dika tinżilli jasem. Umbat il-bajt, ġivina fissat fuq il-marufa poached egg. All right, tajjeb. Ovvjament, naħodha mingħajr l-Olandiż magħha x'inkella nkunet. Xorta nkunu. Imma jiena nvarja b'dak il-mod. Tajjeb. Però mbagħad darba fil-ġimgħa żgur u jafu fejn, jiena mmur għal żewġ pastizzi. Okay. Ġifieri nvarja hekk, dak huwa l-breakfast ġan fil-minoranza. Kwalunkwe ħaġa li ssir fil-minoranza, id-darba f'ġimgħa, id-darbtej fil-ġimgħa, mhix ħataqa' d-dinja għax inti l-problema tkun dak li tagħmel l-aktar regolari. Mela jekk inti minflok ma tgħid isma' jiena darbtej fil-ġimgħa nieħu l-pastizzi. Il-pastizzi nħodhom 5 darbit fil-ġimgħa u darbtej fil-ġimgħa li nagħmel il-poached eggs, hemmhekk ngħidlek hemm problema. Irdu naraw x'se nagħmlu. Però l-appell tiegħi mela l-ewwel riżoluzzjoni ħadd tkun di. Dak li ħanieħdu għal breakfast, flok ma jkunx ħaġa tradizzjonali bħal ċereali
u daw l-affarijiet illi huma għoljien normalment fil-karboidrati, ġisimna biex jitlef ix-xaħam sabu illi jaħdem ħafna ħjar jekk għal-breakfast ħaniklu xi ħaġa tal-proteini. Ħanibda nagħti naqra idejat. Semmejt inti l-bajt, semmejt inti anka il-Greek yogurt pereżempju, dak il-magħruf bħala il-yogurt il-qares, illi all right. Nistgħu anka nżidulu naqra toma, pereżempju. Xi kuċċarina għasel m'hawnx bħalek, xi ftit lews, ġews, forsi xi ftit raspberries hekk naqgħad toma. Però il-maġġoranza tal-ikla, il-maġġor parti tal-ikel f'dik l-ikla ġej mill-proteini. Għaliex? Għax meta ġismek sabu li ma tieħx karboidrati fil-ħodu, sabu li matul il-ġurnata ħajitlibhomlok inqas, jifri inqas ħajkollok craving u inqas ħajdependi minnhom. Allura ħajjejnek biex anka juża x-xaħam li għandu diġà għall-enerġija flok ma joqgħod jiddependi mill-ikel tal-carbohydrates li qed ittieħ. Issa, fuq dal jettejli. Iva. Min allura jieħu pereżempju espresso jew te jew kikra kafe u xi croissant. U tera il-barra. Dak mhux qed jikol ħafna, ħażin. Mhux qed jikol ħafna, però l-ftit li qed jikol qed jagħmel iktar ħsara milli ġej tfejħol il-croissant. Għaliex qed ngħidu hekk? Għax dik hija fost l-ikel qoli ħafna fit-sokkor illi tipikament ftit tal-ħin wara ħadeġa tqabdek il-ġuħ, ma diġà problema. Number 2, ħajġiblek dik id-dipendenza fuq it-sokkor. Illi ġismek normalment matul il-ġurnata ħajbqa' jikrejvjalek iktar sokkor. U nafu kemm sokkor jagħmel ħsara. U apparti minn hekk, jekk ħadderrieħ ittieħed sokkor, ħajjidra jġib l-enerġija minn dak it-sokkor, flok ma jmurlek għar-riservi li inti għandek li huwa x-xaħam. Inti trid illi tmur għal dawk ir-riservi biex taħraq ix-xaħam. Jiġifieri, jekk aħna nvarjaw kif nieklu, anka jekk sempliċement ġisimna ħajħraq ix-xaħam mingħajr ma nagħmlu l-eżerċizzju. Programming jgħidulu, nutrient programming, kif tipprogramma l-ikel tiegħek. Anke jekk dik il-croissant, tajjeb diħa tkun anka news għal ħafna nies. Tikol aktar tard, flok breakfast diġà aħjar, fanni li janaf, għax il-ġurnata inti ma setjajx lil ġismek u l-moħħok biex jaqbad dik it-triq ta' zokkor. Jiġifieri min għandu din id-drawa ineħħiha. Kemm jista' jkun mal? Imma min bħalissa qiegħed isegwina u naf ħafna li jagħmlu għadi. Speċjalment x'insa, speċjalment jekk hemm it-tfal li waslu lura d-dar. U bħalissa din biskutella bis-cereal qudiemhom u hemm min saħansitra anke fil-għaxija jgħidlek ħanieħu skutella cereal bil-ħalib jew anke mingħajr ħalib. Dak qed jagħmel ħażin. Mela, skont x'kien jiekol qabel, mela jekk pereżempju aħna flok pizza sa qed nieħdu skutella cereal ħafna aħjar. Però filgħodu għax aħna nafu li mdorrin ħafna b'dal famuż cereal, iva qed isibu bl-iktar moċċar illi biex nitilfu x-xaħam aħjar, ħafna aħjar li nibdew il-ġurnata bi breakfast illi fih iktar proteini milli fih karboidrati li fosthom jiġu miċ-ċereali. Ma dik riżoluzzjoni 1. Riżoluzzjoni 2, il-banju ta' filgħodu. Mhux li tinħasel. Sur Joe ismaħħa di. Sur Joe, tajjeb jekk ma tinħasilx mhux fuq ix-shower jew fuq il-banju li tinħasel fih qed ngħid. Il-banju ta' ġewwa, il-famuż ilma. Kemmu tajjeb qed isibu iktar moċċar illi jekk l-għodwa nibdewha bej 250 jew aktar milliliters ta' ilma, inti literalment tkun tajt banju lilek innifsek minn ġewwa. U dak sabu li apparti li ħajtajjiblek il-burdata, ħajjenek biex tikkonċentra aktar, ħajsodlok ċertu rkejjen ta' ġuħ illi inti jkollok u apporti minn hekk għax intilek 8 sigħat ma tixrob xejn li l-ġismek jerġa' jtajtu li għandu bżonn. Illi kien banju fil-għodu, però banju intern. Ma dik riżoluzzjoni 2. Biex inti jielu għax għalhekk qiegħed biex inti jielu il-floor manager tiegħi illi 3 darbit jew darbtej fil-ġimgħa nieħdu kolazzjon flimkien. Aħna ġifieri fil-waqt li jiena nieħu dak il-bagel bil-salamun u jew inkella l-poachdek u jkun qed jieħu ħobża bit-ton ta' żejt, 2 pastizzi, 3 pizza, u mbagħad jgħid li iwa għandu għad il-bajda tajba. Jieħu da kollu biex inti jielu u jieħodlok litru kull filgħodu, ġifieri apparti te jew il-kafe li jixrob filgħodu għalkemm issa tibda jiġi bil-porridge ukoll u tagħtiħulu Klara filgħodu. Jieħu litru ilma. Mela l-Klara ngħidula tibda tippreparalu scrambled eggs, poached eggs, minn flok iċ-ċereali. Tajjeb mela Klara. U diġà beda jorok idejh għax għalli issa proteini għalli issa ngħid il-Klara. Naqsek, ħadd varjalu naqra xejn Klara. Mela, riżoluzzjoni numru 2 li nemmen li tista' tagħmilha u li tista' żomma li tidra tieħu banju minn ġewwa filgħodu. Issa ma tkellimna fuq xejn kbir. Biddilna l-breakfast, dry. Biddilna biss insajja xi ħaġa filgħodu.
U drajt ukoll jiena neħu banju minn ġewwa. Xaġa żgħira ma tantx huwa s-suġġett tiegħi, però riżoluzzjoni numru 3 illi idealment biex il-qudiem meta nixjieħu ikollna l-ġilda tibqa' sabiħa, nidraw anke meta mhux ix-xemx nagħmlu ftit sunblock ma' wiċċna. Sabu li ħadħalli differenza enormi. Għal dejjem ħu parir ta' beautician jew dermatologist insomma u dal-affarijiet. Issa, riżoluzzjoni oħra li ninkludu ħut. Mela, jekk jiena mdorri mur nagħmel ix-xirja tiegħi u fix-xirja ma ninkludix ħut, nagħmel effort biex tal-anqas darba darbtej fil-ġimgħa nagħmel xirja ħut. Għaliex? Ħajjejni għal moħħi, ħajjejni għal ġilda, għall għadam, għal ġogi, għal memorja, għal konċentrazzjoni, għal qalb, għax bħalek, ħanidra ninkludi xi ħaġa verament ta' għajnuna kbira. U jiena dik sejjaħ tela get fishy. Tajjeb, anyway. Issa, riżoluzzjoni oħra, push yourself. Mela, normalment ma nafx anke għaxġat lilek ġana xina tiġi li kemm darba di, speċjalment ġat li qabel, illi jekk ma jkollix challenge fajti. Sewa. Jekk m'għandix target. Jekk ma ngħidx isma' jiena satta li ġurnata, irrid pereżempju nilbes dik il-ħaġa, jew irrid nakwista dik, jew irrid nasalem, normalment bla target. Ġifieri l-kull minn ċempilli. U saqsejtu, x'għandek pjanata l-2017? X'ġib magħha l-2017? U iġibni xejn. M'għandi xejn x'nagħmel. Dik kif rutina tkellimna. bħall-oħrajn. Ħażin. Di rridu nbidluha. Dik hija ingredient tal-falliment. Qasem kelma oħra, ġifieri inti li qas għandek skop għal xi timbutta u di fil-fatt se jaħtela push yourself, illi m'hemmx x'takkwista fil-ħajja, dik hija apparti li tidemoralizzak, kif tkellimna wkoll, mhux ta' bxejn nibdew nħossuna anzjużi. Għamel target waħdem għalih. Għamel target realistiku u waħdem għalih. Jekk m'għandekx it-tix tat-tifla jew it-tix tan-neputija jew tal-kuġina, krea xi ħaġa inti. Għajtina jkillhom qedan il-best size 20. Irriti li pereżempju fi żmien 4 xhur inkun qedan il-best size 16, 14. Krea target inti jekk m'għandekx avveniment. Jista' mhux bil-forsi jkun fid-dera xejn. Bla Kif dubju jista' ta' xejn. jkun f'affarijiet oħrajn. Jista' jkun hemm min jgħidli la mur nagħmel check-up l-isptar kif tagħmel tajjeb ħafna kull 6 xhur, di darba sabli ħafna problemi, next time irid li naqqashom jew nelliminhom. Okay. Krea xi ħaġa realistika u xi ħaġa li tista' tkejjilha. Ma tgħidx eżempju, ara naħseb illi jiena qed nidher aħjar. Bażi ta' xiex? Forsi minn ħwejjeġ, forsi t-test tad-dem. Għamel xi ħaġa illi hija letteralment bil-miktub. Riżoluzzjoni oħra, sempliċi ħafna tieħu ftit sekondi, nistreċċja ftit kuljum. Imqarin minn bil-qiegħda waqt li qed nuża l-laptop u niġġebbet il fuq. Pereżempju, niġġebbet nibqa' dritt imma qisni ħanaqfel il-lazz. Tajjeb, dan huwa kollu stretching. Tieni waħda li semmejt li inti tibqa' bil-wifqa. U x'in l-aħjar li tagħmel l-istess? Anytime, speċjalment meta ilek bil-qiegħda huwa ħin idealissimu illi tqum u tiċċaqla naqra. Jista' jkun isek titmattar. Kollu huwa effettiv għal moħħ apparti li għal-ġisem. Ġifieri din naqra żgħira illi anke pereżempju inti qomt minn hemm ġan. U t-telefonata tiegħek il-kont qed tieħu issa qabel ma bdejna, ħatta waqt li forsi qed tippassiġġa. Reġa' beda jiċċurkol għad-demm, inti ħadħossok aħjar, għalli anke meta terġa' tpoġġi, tieħu gost li striħajt naqra. Nara l-kamera minn ġa qed jistreċċjaw, kemm għandek nies obbedjenti ġan. Kemm għandek nies obbedjenti. Fattilef iż-zoom. U l-focus sakemm kienet jistreċċja. Ixkiltu. Tajjeb, mela, dawn huma kollha 7 affarijiet żgħar, ħan ikkonferma li għaddejthom kollha. Kollha għaddejthom. Huma 7 riżoluzzjonijiet żgħar illi nistgħu nibdewhom u nistgħu inkompluhom. Għax miena qed nispjega xejn ta' barra minn hawn. Le, da mettinniex jien naf ixtri post ġdid jew bajjat jew waqla l-kċina, mettinniex affarijiet daqshekk. Qed nissuspetta li l-aħħar waħda bista, però ma kienx l-aħħar waħda kienet fin-nofs, illi idealment la konna titkellmu fuq filgħodu, l-exercise ukoll namlu filgħodu. L-stretching. Għal min forsi l-exercise tiegħek ta' kuljum, għal min forsi anka marax l-istots li jkollna ġan. Kemm il-darba nfasizzajt illi jisma' jekk inti ħat tagħmel l-exercises tiegħek filgħodu qabel ma beda l-ġen tal-ġurnata, qabel ma beda jdoq dak il-mobile, qabel ma bdew deħlin l-emails, qabel ma forsi anke qamu tfal, forsi inti mor tagħmel li kellek tagħmel fl-exercise. Għalfejn? Għax il-ġurnata nafu kif inhi. Daħal li meeting law, kelli nwassallem. Jekk għamilta filgħodu, dik qisek inti għandek il-mobile qabattu ma' charger u ċarġjajt għal-ġurnata kollha. Tight boost. Tight boost, ħatħossok mentalment ħafna iktar pozittiva, iktar enerġija, ħatibda tħossok illi li kellek twettaq dej twettqu, għax filgħodu isek għandek inti to-do list, l-ewwel waħda għamilta, mela ħattik dik il-konfidenza l għamilt l-ewwel waħda nagħmel li miss, però kieku inti tibqa' rieqda,
li l-moħħok qed tagħtih il-messaġġ, isma' ħej, jiena minkejja li għandi pjan, laqqas jien stess ma nimxi miegħu. Laqqas għandek fiduċja fihek innifsek. Għax tgħid jiena stess tannelħ miegħi innifsi. Kif nista' nistenna li ħadd ieħor ma jkunx tannelħ miegħi wkoll. 7 riżoluzzjonijiet ħanfakruhom anka fil-ġimgħat li ġejjin illi rridu nibdewhom issa tajjeb min qed jisma' dan il-programm jista' jibqa' jisma' ħajtu kollha, però jekk ma twettaq xejn minnhom għal xejn. Aħjar tisma' dal-programm biss, din l-slot biss u tgħid wettaq dawn is-seba' milli tisma' miljun magħhom u ma tagħmel xejn minnhom. Nisperaw illi mhux minn waħda jidħolu minn l-oħra joħroġ, imma dawk is-7 punti tkunu qegħdin tagħmluhom il-ħajja tagħkom ta' kuljum. 7 punti żgħar li jagħmlu differenza kbira fil-ħajja. Ħanerħila naħa l-oħra grazzi lil Mattejus Grasso fuq it-top shot tistgħu taraw ukoll lil-team kollu tagħna illi beda jitħarreġ diġà kif qed tarawhom jogging on the spot ukoll fil-waqt illi nieħu żewġ telefonati il-min għandi fuq naħa l-oħra. Hello. Hello, Min hemm? Helen. Kif inti Helen?